Kmin il-ġimgħa filgħodu s-soldati tas-Sea Special Duties Company tal-Forzi Armati ta' Malta għamlu sfida ta' 15-il kilometru immarċjar bilan li jiġbru l-fondi għal Puttino Cares. Ovvjament l-idea inizjali kienet mis-soldati, ġifieri li ġew ismax ma' xaġa l-karità. Bażikament it-training tagħna huwa kontinu, ġifieri saċ mhux titrejni għalija huwa normali għalina. Li għamilna biss però ġbarna aktar flus kemm min-naħa tagħna bħala kumpanija u ġbarna l-flus l-sponsors ta' €50, ta' €500, ovvjament for a noble cause. 120 soldat telqu mill-bajja ta' San George f'San Ġiljan mobbin pis ta' 20 kilo fuq darhom u ma qabdu r-rotta lejn taslima fejn waqfu flimkien ma' volontiera oħra bdew jiġbru l-flus. 26 soldat qabżu jowmu minn Taġbix sa Xatt it-Tiben. Bosta kumpaniji offrew donazzjoni ta' €500 għal kull flok ta' soldati li qabżu fil-baħar. Wara dan is-soldati mbagħad komplew bil-mixja tagħhom lejn il-Pjazza tal-Ħamrun fejn waqfu għal madwar nofsija biex komplew jiġbru l-flus mingħand il-pubbliku. Kif kienet l-esperjenza ta' dawn is-soldati? Esperjenza mhix tas-sotu, x'is-sotu nagħmlu dan ix-xogħol biex nitrejnjaw. Ma llum ġidna tajba x'ovvjament il-qatna żewġ safar b'ġebla waħda trejnjajna kif ukoll iktar importanti milli trejnjajna għandna li dawn it-tfal li huma tant fil-bżonn. Il-qofol tal-attività ntlaħaq fid-destinazzjoni finali il-Belt Valletta meta s-soldati iltaqgħu ma' tfal ta' Puttino u immarċjaw magħhom lejn Pjazza San George. M'hemmx kliem x'tista' tirringrazzja lil Puttino bħala thank you tal-li għamlu magħna. Thank you.